L-1942 propju 81 sena ilu tibqa' magħrufa bħala is-sena meta Malta kienet għaddejja mit-tieni assedju hekk kif il-forzi tal-Assi attakkaw mill-ajru lil pajjiżna lejl u nar minħabba l-irwol fundamentali li kellu pajjiżna u r-riżorsi li kienu qed joqsu kien essenzjali li l-forzi Brittaniċi jipprovdulna il-provvisti ta' ikel u affarijiet bażiċi oħrajn. F'Marzu u f'Ġunju ta' dik is-sena fallow it-tentattivi tal-Ingliżi li jġibu il-provvisti lejn pajjiżna. Dak iż-żmien il-poplu Malti beda jgħix fix-shelters waqt li l-ikel kien skars tant li l-poplu kien kostrett ikampa bir-reċin minn dak li kienet tipprovdi il-Victory Kitchen. Malta kienet lesta li ċċedi jekk ma tasal l-ebda provvista sa Settembru. Anke fuel bil-kemm kien qatt fadal għall-ajruplani biex jirritaljaw għall-attakki tal-għadu. Fl-aħħar ta' Lulju ta' dik is-sena l-Ingliżi bdew jippjanaw li jibbagħtu l-akbar konvoj li kien jinkludi 14 il-bastiment merkantili. Minn dawn il-bastimenti f'nofs ix-xahar ta' Awwissu daħlu 5 bastimenti. 3 mill-vapuri daħlu fostna fit-13 ta' Awwissu. Ieħor li ħarotta differenti daħal l-għada fl-14 ta' Awwissu waqt li dakinhar ta' Santa Marija iddaħħal mixbut nofsu marraq il-bastiment SS Ohio. Dan fisser manna mis-sema għall-poplu Malti. Kien għal-ħabta d-9 ta' filgħodu meta fil-port il-kbir Fetch l-Ohio li kien l-akbar tanker misluf mill-Amerikani biex iġorma l-10,000 tunnellata ta' fuel li kellhom bżonn l-ajruplani. Lorenzo attart mill-Birgu kien ħaj riskju u daħħal dan il-bastiment fil-port li kien nofsu marraq minħabba l-attakki li ntlaqat minnhom u biż-żejt kollu abbord li għamlu bħal bomba fuq il-baħar. L-istoriċi qisu din il-ġrajja storika tal-15 ta' Awwissu tal-1942 bħala svolta fid-destin tal-pajjiż u eventwalment tal-gwerra hekk kif il-forzi alleati kellhom biżżejjed riżorsi biex joperaw. Dakinhar il-Maltin marru f'kull rokna tal-port il-kbir biex isellmu il-wasla tal-bastiment fl-isfond ta' kant u d-daq tal-kanzunetta Rule Britannia. Malta kienet fit-tarf li ċċedi, iżda din il-wasla bil-provvisti fissret nifs qawwi ta' tama u kuraġġ waqt li wriet il-qlubija tal-poplu Malti u għawċi.